Skont Silvio Xkembri, il-livell tal-għejxin f'Malta huwa tajjeb. Dan kien kliem il-Ministru tal-Ekonomija meta mistoqsi jekk jaqbilx mal-Ministru Chris Fearn li bħalissa pajjiżna għandu l-aqwa kwalità tal-ħajja li qatt kellu. NetNews staqsa din id-domanda wara konferenza tal-aħbarijiet fejn ġiet imnedija l-SME Week bil-Ministru Xkembri insisti li l-Gvern hu wieħed li jagħmel deċiżjonijiet ekonomiċi u li hemm bżonnhom. Dan fid-dawl tal-fatt li ġranet ilu u l-Prim Ministru Robert Abela tennew li mhux se jkunu qed ibidlu l-mudell ekonomiku ta' pajjiżna. Mhux mudell ekonomiku ġdid iżda tranzizzjoni ekonomika ta' ekonomija illi qdietna tajjeb ħafna f'dawn l-aħħar 10 snin. Ma' NetNews Silvio Xkembri stqar li l-livell tal-għejxin f'pajjiżna tjieb meta kkumparat ma' snin passati u injora totalment il-fatt li bosta entitajiet appellaw lil gvern sabiex jindirizza l-kriżi tal-għoli tal-ħajja meta f'pajjiżna hawn individwi li mhux ilaħqu sal-aħħar tax-xahar. Meta wieħed jara l-affarijiet kollha li qed jiġru madwar id-dinja kollha u qed iqabbilhom ma' kif qed jgħixu f'pajjiżna, naħseb jien il-livell tal-għajxien ġew pajjiżna tjieb. U minkejja li l-familji u bosta ċittadini qegħdin jilmentaw dwar l-għoli tal-ħajja u insista li l-Gvern diġà qed jagħmel ħafna sabiex jindirizza din il-kriżi. L-inflazzjoni inti għandek elementi li huma importanti li hemmhekk dak li jkun ftit li xejn jista' jagħmel, però għandek elementi li jista' jagħmel ħafna l-Gvern kif fil-fatt qed jagħmel. Il-Ministru Xkembri qalilna wkoll li tant tjieb il-livell tal-għejxin f'pajjiżna li skontu mhux minnu li ċ-ċittadini Maltin mhux qed ilaħqu maż-żieda eċċessiva fil-prezzijiet meta l-fatti juru li hawn diversi familji li mhux qed ilaħqu mal-ħajja. Kif tispjegali li hemm nies hemm barra li sfortunatament mhux qed ilaħqu sal-aħħar tax-xahar? Nispjega, mhux kwestjoni ta' mhux qed ilaħqu, nispjegalek l-inflazzjoni kif taħdem. Intant meta mistoqsi mill-medja fejn qed jinjora l-appelli ta' diversi unions sabiex ibiddel il-mudell ekonomiku li qed jikkaġuna kollass fil-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin, huwa baqa' ma tax raġuni għal din id-deċiżjoni. Al kuntrarju ta' dan il-Partit Nazzjonalista ilu diversi xhur jinsisti dwar il-proposti tiegħu sabiex jonqos il-pis fuq iċ-ċittadini Maltin billi tiġi indirizzata l-kriżi tal-għoli tal-ħajja.